Fil-ġemma li ċelebrat il-jum dinja s-servizz publiku, il-kamp ta' ċivil f'pajizna prezenta ma' 30 publikazzjoni li ħareċ is servizz publiku fl-ħar snin l-Biblioteka Nazjonali, bil-għan li din il-ħidma tkun għaċessibli għal ġenerazzjonijiet futuri. Dawn il-publikazzjoniet jifukaw fuq il-governanza u il l proċess ta' t-ġdijt, b partikolari fuq il-simplifikazzjoni tal-burokrazija, l-implementazzjoni tal-mizuri tal-budget u l-governanza tajba. darba darbaġi prezentatu kol-djarju li inkludi l-bulettini kol l-ħarġu fl-ewesġur immaniġjar tal tal-imxija tal-Covid-19 li inkludi pas-pas xsar mill-autoritajiet fit triżin tal-imxija il kapta ċivil Mario Kutajjar innota kif din il-kollezzjoni tixet il-kontabilta li daħlet fis serviz publiku, li waħda mill-erba pilastri tal-kwalita fil-ħidma tas serviz publiku. L-għotja li lill l-lum l-Biblioteka Nazjonali hija kollezzjoni tal-ħidma tas serviz publiku matul it tġdid matul l-imxija u ħidma oħra li saret fis serviz publiku. Jekku għet iżur il-Biblioteka jara diversi ħidmit ta' ġenerazzjonijiet ta' għabilna fis servizz publiku. Fil-biblioteka ġew sebiti u l ewwel rapporti ta' servizz publiku li morru l-ura għas-sekli 17 u 18.